Id-diskors tal-ħadd filgħodu mill-Prim Ministru Joseph Muscat kien iddominat minn fiduċja u aħbarijiet pożittivi għal pajjiżna u ċ-ċittadini tiegħu. Fost oħrajn ħabbar żviluppi ġodda b'rabta mal-investiment miljonarju tal-American University of Malta. Żviluppi li seħew f'jiem fejn il-Gvern kien għaddej b'ħidmietu anke jekk fil-mira ta' attakki kontinwi mill-Partit Nazzjonalista. Risposta għal dal-ħmiġ kollu li qed titfa' l-oppożizzjoni nagħtihilha llum meta nħabbar illi wasalna u konkludejna il-ftehim tal-American University of Malta sabiex tibda x-xogħlijiet dan il-pajjiż sabiex dan l-ikbar investiment fis-sawt tal-pajjiż verament jibda jitwettaq. Aħbar tajba ħadwa wkoll il-pensjonanti wara li fil-budget li għadda ngħatat l-ewwel żieda f'25 sena, il-Prim Ministru ħabbar li fil-budget li jmiss se jkun hemm żieda oħra. U jien ħaġa ngħid fit-3 snin diġà żidnihom aktar milli żdiedu f'20 sena f'25 sena. U ma naħseb li ħatkun l-ebda sorpriża għalikom jekk ngħidilkom li fil-budget li ġej nerġgħu nżidu l-pensjonijiet. Nerġgħu nżiduhom il-pensjonijiet. Fil-waqt li elenka diversi suċċessi li jagħmel il-Gvern immexxi minnu, il-Prim Ministru spjega lan tal-Gvern u li mit-titjib fl-ekonomija jgawdi l-poplu kollu. Fisser kif il-manifest elettorali huwa mfassal fuq 5 snin u hemm proposti li se jkunu implementati fis-snintejn li ġejjin. F'Marsa xlok ma naqsitx referenza għas-settur tas-sajt. Jgħiduli li l-ħbib tagħna u hekk sajjieda xlukkajri jibdew jgħidulhom mhux ħajamlulkom il-breakwater hawnhekk, il-breakwater ħajsib. Diġà ddedikajna 8 miljuni għal dan ix-xogħol. Felu 3 snin minn bidla fil-Gvern, il-Prim Ministru fakkar kif fil-bidu it-triq ma kienx fil-wità, dan b'diversi sfidi fl-ewwel żminijiet tal-amministrazzjoni fosthom talba mill-Unjoni Ewropea biex jiżdiedu t-taxxi. Talba li l-Gvern innegozja għaliex ikkonvinċa li bil-politika tiegħu ma kienx hemm għalfejn jagħmel dan. Eżempju ieħor kienet Lena Malta. U fi ftit tax-xhur irnexxielna illi kumpanija li kienet kważi falluta u li ħaddieħor rid jagħtiha b'xejn għal €1 għal terz ta' kumpanija kważi falluta ġibna 300 miljun. F'Marsa xlok il-Prim Ministru ta' diversi eżempji oħra ta' kif Malta il-bidla qed isseħħ.